Natukom il-lejla tajba. Il-Knisja Katedrali tal-Assunta fiċ-Ċittadella il-Belt Victoria Għawdex nilqgħukom għal xandira diretta illi fija serin inwaslulkom l-ordinazzjoni djakonali tas-seminarista Matthew Bajjada mill-parroċċa tal-Viżitazzjoni l-Arb. Il-mument tal-ordinazzjoni huwa dejjem mument speċjali u għażiż għall-Knisja lokali. Wieħed miż-żgħażagħ u lieda jersaq quddiem l-isqof sabiex jagħmel il-wegħda tiegħu li jkun għaddej tal-komunità imma qabel xejn għaddej ta' Kristu. Il-Ministeru ta' Djaknu huwa speċifikament marbut mal-qadi sa mill-qedem, anzi sa mill-bidu tal-ħajja tal-Knisja fl-Atti tal-Apostli naqraw kif l-Apostli għażlu xi wħud mill-komunità sabiex ikunu għal-qadi tal-imwejjed, għal-qadi tal-foqra, għal-qadi tal-komunità. Il-ħidma ta' djaknu tibqa' propju din. Mhux biss li jaqdi fuq l-altar, mhux biss li jgħin fil-qsim tal-Ewkaristija għall-għajxin tal-fidili, imma li jkun għaddej ukoll tal-foqra ta' dawk fil-bżonn. L-ordinazzjoni djakonali tal-lejla sejra titmexxa mill-Arċisqof George Frendo, Arċisqof Emeritu ta' Tirana Durrës fl-Albanija. Dan minħabba li l-Isqof Dioċesan Anton Tewma jinsab indispost minħabba raġunijiet ta' saħħa u minn hawnhekk inweduh it-talb tagħna. Insellmu wkoll il-diversi morda u anzjani li jinsabu ma' qudiem magħna f'din ix-xandira l-lejla, kif ukoll il-bost oħrajn li qed isegwuna fuq id-diversi mezzi soċjali, kemm dawk ta' djoċesi, kemm dawk tal-parroċċi, radijiet u oħrajn. Iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla sejra tkun animata mill-Kor Djoċesan taż-Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli fuq l-orgni Marjella Spiteri Ċefaj. Il-qudiesa illi se tiġi esegwita iġġib l-isem Pane di Vita Nuova ta' Maestro Marco Frisina. L-Arċisqof Frendo illi se jmexxi iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla huwa membru tal-Ordni tal-Predikaturi, jew kif nafuhom aħjar id-Dumnikani. Huwa twieled ħal-Ormi, Malta, fl-4 ta' April 1946. Daħal fl-Ordni Dumnikan fis-sena 1967. Il-Papa Franġisku, il-Papa Benedittu, skużawni, għażlu bħala isqof awżiljarju ta' Tirana Durrës fl-Albanija fl-Ulju tal-2006, fejn kompla iservi iktar tard ukoll bħala arċisqof ta' din l-istess djoċesi prinċipali tal-Art Albaniża sal-2001 sal-2021 meta f'Novembru irtira. L-fija Monsignor Arċisqof George Frendo se jordna bħala djaknu lis-seminarista Matthew Bajjada mill-parroċċa ta' Żjara tal-Verġni Marija fl-Arb. Id-djaknu għandu sem speċjali fil-missjoni ta' Kristu, il-qaddej. L-istola u d-dalmatika li huma l-ilbies ta' djaknu juru b'mod esterjuri l-uffiċċju tiegħu ta' qaddej. Fost id-dmirijiet li għandu, id-djaknu jassisti lill-isqof u lill-presbiteri fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa, l-iktar tal-Ewkaristija. U għandu wkoll id-dmir li jqarben, li jassisti għaż-żwieġ u jbierku u li jipproklama l-Evanġelju, jgħixu jippritkaħ bl-eżempju tiegħu. Sabiex ikun jista' jinżamm ambjent ta' ġabra, ta' parteċipazzjoni u ta' talb, nissuġġerulkom titfu l-mobiles tagħkom u segwu minn fuq il-libretti li tqasmulkom. Wara din iċ-ċelebrazzjoni, intom mistiedna tieħdu dawn il-libretti magħkom bħala tifkira. Inqumu bil-wieqfa sabiex nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni.
Dan l-innu tal-bidu li għadna kemm smajna ninvokaw il-preżenza tiegħek huwa traduzzjoni ta' Matthew Bajjada nifsu. Uti fil-bidu ta' ċelebrazzjoni nixtieq nagħti merħba l-Eċċellenza tiegħu Monsignor George Frendo li aċċetta li jiġi jieħu sem li jmexxi din iċ-ċelebrazzjoni hija kbira u sabiħa għal-Djoċesi tagħna billi Monsignor Sqof tagħna Anton huwa dispost u jsegwina żgur imma wkoll anke nżommu fit-talb tagħna madun din iċ-ċelebrazzjoni. Iva, u jina nishtiq l-ewwel nett nsellem l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Anton Dewma. Kont se ngħid il-ħabib tiegħi imma iktar minn ħabib huwa ħija fl-Episkopat nsellimlu u nirringrazzjahu ukoll li tani din l-okkażjoni li llum niċċelebra din il-ċelebrazzjoni hekk sabiħa, hekk speċjali ta' djakonat ta' ħuna Matthew. Unsellem ukoll lilek Matthew l-ewwel nett, ġenituri tiegħek u l-familjari tiegħek u lilkom ilkoll eżis ħuti u nitlobkom biex tissieħbu magħna fit-talb, id-devozzjoni tagħkom f'din iċ-ċelebrazzjoni sabiħa. Bl-umiltà issa nitolbu maħfra lil Mulej ħalli niċċelebraw kif jixraq il-laqgħa tagħna miegħu f'din l-Ewkaristija. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sieb, bil-kliem, bl-emin u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Eħenna li jina Alla li jista' kollox, jaffrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
jitolbu. U Alla, intallimt il-ministri tal-Knisja tiegħek biex ifittxu mhux li jkunu moqdija, iżda li jaqdu lill-aħwa kollha. Lil dan il-qaddej tiegħek Matthew, lillum oġbok tażlu għall-Ministeru tad-Djakonat. Imlih bil-ħeġġa fil-ħidma tiegħu, ejni jagħti servizz tiegħu b'qalb ħelwa u żommu sħiħ sal-aħħar fit-tal. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Alla jsejjaħ lil bnedmin biex permezz tagħhom iwassal l-aħbar it-tajba tiegħu lil kulħadd, anke jekk dawn huma persuni dgħajfa, u jwedhom il-preżenza tiegħu. L-aċċettazzjoni tas-sejħa t'Alla fi spiritu ta' affidament tinbidel ferħ u ratt il-ħajr u tissarraf f'sens aktar wiesa' ta' mħabba u qadi. Nisimgħu il-kelma t'Alla li se tiġi mħabbra lilna. Qarim il-ktieb tal-profeta Ġeremija. U ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: qabel ma sawwartek fil-ġuf araftek, qabel ma ħriġt minn ħdan ommok ikkonsagrajtek. Jien għedtek profeta fuq il-ġnus. U jien weġibt: Sidi mulej, ma nafx nitkellem, għadni żgħir. U il-mulej weġibni: tgħid għadni żgħir. Inti tmur kull fejn nibatek u tgħid kull ma nordnalek. La tibżax minnhom, għax jien miegħek biex neħilsek, oraklu tal-mulej. U il-mulej ħareġ idu u messli fommi u qalli il-mulej: ara, għedlek klimi fuq fommok. Ara, jiena illum għedtek fuq il-ġnus u s-saltniet biex taqla u tġarraf, biex teqret u tħott, biex tibni u tħawwel. U ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: x'inti tara Ġeremija? U jien weġibt: qiegħed nara fera tal-lewża. U l-mulej weġibni: sewwa rajt, għax jien inħabbrek biex kelmti jisseħ. U reġgħet ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: x'inti tara? U jien weġibt: qiegħed nara borma tali u d-dera tagħha min-naħa tat tramuntana. U l-mulej weġibni: mit-tramuntana tfur il-ħsara fuq daw kollha li jagħmlu f'din l-art. Għaxara, jien se nsejjaħ is-saltniet kollha tat tramuntana, oraklu tal-mulej. U jiġu u kull wieħed minnhom iwaqqaf it-tron tiegħu quddiem il-bibien ta' Ġerusalemm u quddiem is-swar tagħha dawra mejt u quddiem il-bliet kollha ta' Ġuda. Jien se nagħmel ħaq kontrihom għal ħażen kollu tagħhom għaliex huma telquni u ħarqu l-inċens lil allat oħra u taw qima lill-emili dejjhom. U int ħażżem ġenbejk, u għejdilhom kull ma nordnalek. La tibżax minnhom, għax inkella imbeżżek jien qudiemhom. Arani, illum se nagħmel minnek belt fortizza, kolonna tal-ħadid, ħajt tal-bronż, kontra il-pajjiż kollu, kontra is-slaten ta' Ġuda u l-prinċipijiet tiegħu, kontra il-qassisin tiegħu u l-poplu tal-pajjiż. Huma jeħduha kontrik, imma ma jagħmlulek xejn, għax jien inkun miegħek, oraklu tal-mulej, biex neħilsek minnhom. Il-kelma tal-mulej. Waħda mill-isbaħ sejħat li nsibu fit-Testament il-Qadim, it-test magħżul mid-Djaknu s-sejħa ta' Ġeremija u s-Salm, kompożizzjoni oriġinali ta' Dum Michael Kurmi. Kulħin birek il-mulej
tħallux il-ħrara tagħkom tibret, tħeġġu fl-ispirtu, aqdu lil mulej. Silta mażula mis-seminarista Matthew għal djakonat tiegħu titwassal lilna mill-lettur ta' Djoċesi Franklin Mikallef. San Pawl Apostoli Rumani. Nitlobkom l-aħwa għal ħnina ta' Alla. Offru ġisimkom b'sagrifiċċju ħaj, qaddis, joġob lil Alla. Jiġifieri l-qima spiritwali tagħkom. Timxux max-xejra ta' din id-dinja, iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' femietkom biex iseħħilkom tarfu x'inhi r-rieda ta' Alla, x'inhu t-tajjeb li jogħġbu, x'inhu perfett. Jiena ngħidilkom ilkoll bis-saħħa tal-grazzja li tani Alla. Tippretendux li intom xi ħaġa aktar milli intom kif għandu jkun. Iżda kull wieħed minnkom iżomm ruħu tal-ju skont il-qies tal-fidi li taħ Alla. Bħalma aħna għandna ħafna membri f'ġisem wieħed, iżda mhux il-membri kollha għandhom l-istess xogħol, hekk aħna ġisem wieħed fi Kristu u kull wieħed minna membru tal-ieħor. Aħna għandna doni differenti skont il-grazzja li Alla tagħna. Jekk għandna d-don tal-profezija, ħanħadmuh skont il-qies tal-fidi. Jekk għandna d-don tal-ministeru, ħanservu. Min għandu d-don tat-tagħlim, ħajgħallem. Min id-don ta' tħeġġiġ, ħajħeġġeġ. Min id-don ta' tqassim, ħajqassam bidejh miftuħa. Min għandu l-awtorità fuq l-oħrajn, ħajmexxi bil-ħerqa. Min id-don tal-opri tal-ħnina, ħajamel dan bil-ferħ. Qisu li l-imħabba tagħkom ma tkunx wieġb ieħor. Taħmlux il-ħażen, żommu mat-tajjeb. Ħobbu li xulxin bħala ħwa. Fitxu li tistmaw lil xulxin. Tħallux il-ħrara tagħkom tibret, tħeġġu fl-ispirtu, aqdu lil mulej. Ifirħu bit-tama, stabru fl-hemm, itolbu bla waqfin. Qasmu ġidkom mal-qaddisin li jinsabu fil-bżonn. Ilqgħu f'darkom lil barrani. Birku lil dawk li jippersegwitawkom. Birku u la tisħtu lil ħadd. Ifirħu ma' min jifraħ. Ibku ma' min jibki. Aħsbu f'xulxin l-istess. Taħsbux fi ħwejjeġ kbar, imma fitxu l-umli. Tagħmlu ix ta' orrif. Troddu lil ħadd deni b'deni. Ħajkun ħsiebkom fil-li tagħmlu t-tajjeb quddiem il-bnedmin kollha. Jekk jista' jkun, sakemm ikun ġej minnkom, għejxu fil-paċi ma' kulħadd. Tivvendikawx ruħkom bidejkom, eżistijej. Imma ħallu l-korla ta' Alla tagħmel hi. Għax hemm miktub, għalija l-vendetta, jien inħallas, jgħid il-mulej. Jekk l-għadu tiegħek bil-ġuħ, itimgħu, jekk hu bil-għaġġ, isqih. Jekk tagħmel hekk, tkun qiegħed tiġma' ġamar jaqbad fuq rasu. Tħallix il-ħażen jirbħek, iżda irbaħ lil-ħażen bit-tajjeb. Il-kelma tal-mulej. Smajna hemmhekk l-eżortazzjonijiet u twissijiet ta' San Pawl missierna fl-ittra tiegħu lir-Rumani. Issa d-djaknu Gilin Camilleri, wieħed miż-żewġ djakni mill-Arċidjoċesi ta' Malta, preżenti għal din l-ordinazzjoni djakonali, sejjer jimxi bl-Evanġelarju lejn l-Ambona sabiex minn hemm ixandar il-kelma ta' Alla, il-Vanġelu. Ejjin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom jassaltna ta' smewiet. Ari mill-Evanġelju skont San Mattew.
F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tgezzux għalikom teżori f'din id-dinja fejn kollox jitmermer bil-kamla u s-sadid u fejn il-ħalelin jinfdu u jisirqu. Iżda ġemmaw għalikom teżori fis-sema fejn xejn ma jitmermer u la bil-kamla u lanqas bis-sadid u fejn ma hemmx ħalelin jinfdu u jisirqu. Għax fejn hemm it-teżor tiegħek hemm tinsab qalbek ukoll. Il-mużbieħ tal-ġisem hija l-għajn. Jekk mela għajnek hija safja, ġismek kollu jkun imdawwal. Iżda jekk għajnek imarida, ġismek kollu jkun mudlam. Mela jekk id-dawl li hemm fik huwa dlam, kemm aktar id-dlam. Il-kelma tal-mulej. Fit-30 ta' April li għadda fil-Konkatedral ta' San Ġwan l-Arċisqof Xikluna ordna 5 diakni ġodda fl-Arċidjoċesi ta' Malta. Lejla preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni għaw 3 minnhom. U id-dioċesi ta' għawdex minn hawn ftit tal-ħin ieħor ikollha wkoll diaknu ġdid. Waqt li issa l-Arċisqof Frendo jbierek il-miġema bil-ktib tal-Vanġelu, nistennew is-sejħa li ssir lill-ordinant. Jersa dak li se jkun ordinat diaknu Matthew Bajjada mill-parroċċa ta' Żjara ta' Verġni Marija fl-Arb. Hawn jien. Missier, omna l-Knisja Mqazza, titlob li jintorna lil dan ħuna għal-Ministeru ta' Djakonat. Taf jistħoqlux. Jiena nixet li sar stħarriġ fuq fost il-poplu Nisrani u jistemet il-fema ta' kull min kien fid-dmir li jagħti il-parir tiegħu fuqu u minn dan kollu instab li jistħoqlu l-ordinazzjoni. Blajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu nażlu lil dan ħuna għall-ordni tad-djakni. Irroddu ħajr lill-Alla. U wara dik is-sejħa bl-għażla tal-kandidati li fija is-seminarista Matthew resaq fin-nofs quddiem l-isqof u għal rakkomandazzjoni tar-rettur Dun Richard Nazzareno Farrugia propju saret dik il-preżentazzjoni. Issa nisimgħu l-omelija li se jagħti ċ-ċelebrant prinċipali l-Arċisqof George Frendo. Matthew, nindrizza dawn il-kelmtej l-għonet lilek u veru bħala kandidat għal dan l-ordni sagru tad-djakonat. Però nistieden lilkom il-koll ħuti fidili preżenti hawnhekk biex tisimgħu intom ukoll b'attenzjoni ħalli tifhmu u tapprezzaw iżjed il-Ministeru l-ordni sagru tad-djakonat. Smajna fl-ewwel qari passaġġ verament interessanti mill-ktieb ta' Ġeremija li jitkellem fuq is-sejħa tiegħu. U hemmhekk smajna dawk il-kelmiet fejn il-Mulej qallu qabel ma sawwartek fil-ġuf, qabel ma ħriġt meħdan ommok ikkonsagrajtek. Dawn huma kelmiet li joddu għalik ukoll, Aziz Matthew. Alla li għażlek, Alla li ikkonsagrak għalih. U meta nitkellmu fuq konsagrazzjoni, konsagrazzjoni tfisser illi Alla għamlek totalment tiegħu. Fl-Evanġelju naqraw li qabel ma Ġesu għażel lill-apostli għadda l-lejl fit-talb, għadda l-lejl fit-talb. Kienet għażla daqshekk importanti illi Ġesu għadda l-lejl fit-talb qabel ma għażel lill-apostli. Però f'dik it-talba ta' Ġesu kont inkluż inti wkoll. U dejjem irringrazzja lil Ġesu li talab għalik. Meta huwa sa minn qabel ma inti twelid kien diġà għażlek għalih. U
komplejna nisimgħu li l-mulej ħareġ idu u messli fommi u qalli ara, għetlek klimi fuq fommok. Issa li bħala diakonu tibda xandar il-kelma tal-Alla fil-predikazzjoni, dejjem ftakar li l-kelma li se xandar mhix il-kelma tiegħek u meta inti tippredika mhux qed ixxandar lilek innifsek biex turi lill-poplu kemm taf, imma trid ixxandar bl-umiltà kollha lil Ġesu. Lilu qed ixxandar, kliemu trid twassal lill-poplu u imbagħad Alla qal lil Ġeremija jiena se nkun miegħek. Għamel il-qalb, la tibżax. Għaliex irrid ngħidilkom ukoll li Ġeremija irċieva s-sejħa tiegħu biex ikun profeta fi żmien ferm diffiċli. U għalhekk għall-ewwel beża li sejjat jien se nkun profeta, jien se mmur u nċanfar lill-poplu, se nxandar il-kelma tiegħek, imma Alla assigurah. Jien se nkun miegħek u se jkun miegħek, Aziz Matthew. San Pawl fit-tieni qari li smajna tkellem fuq id-don tal-ministeru u qal li min għandu dan id-don tal-ministeru bħalma se jkollok inti minn ftit ieħor ħalli jservi. Inti msejjaħ biex isservi. Anki l-istess kelma diaknu tfisser għaddej. Imma ma ninsewx il-kelma għaddej fl-iskrittura mqazza turi dinjità. Hija ħaġa kbira li wieħed ikun għaddej ta' Alla u għaddej tal-poplu. U din hija dinjità kbira ġdida illi l-mulej sejjer jagħtik illum. Imbagħad smajna wkoll il-kliem ta' San Pawl li qed jitkellem qed jgħidilna birku lil dawk li jippersegwitawkom, imma mbagħad ikompli jgħidilna biex nifirħu ma' min jifraħ u nibku ma' min jibki. Kliem li ħeġġuna għal solidarjetà sħiħa mal-poplu tagħna. Fil-ferħat tiegħu imma anki fil-provi tal-ħajja tiegħu. Fuq l-eżempju ta' Ġesu li l-evanġelisti jinsistu fuq din il-kompassjoni ta' Ġesu. Ġesu li tħassar lil-ġemma li kienet bil-ġuħ u tom jieklu, tħassar lil-morda u fejjaqhom, tħassar lil-folla li kienet qisha bħal naċ mingħajr ma għandhom raj u bida jallimhom, tħassar lill-armla ta' Najn għaliex kellha tifel wieħed u dan mitila u Ġesu reġa' il-ħajja. Din hi l-kompassjoni li aħna ministri ta' Kristu rridu nħossu mal-poplu, dejjem qrib tal-poplu. Fil-waqt li mbagħad fl-Evanġelju smajna kliem Ġesu li fost wieħed oħra għalinna tgezzux għalihom teżori fuq din l-art, imma għamlu t-teżori tagħkom fis-sema. U l-ħidma tiegħek bħala diaknu hija teżor, għandha tkun teżor fis-sema. Inti u tersaq lejn il-poplu u inti u tressaq lill-poplu lejn Alla. Aziz Matthew, ma nistax ngħidlek tinsiex li jismek Matthew, tinsiex li inti mill-arb, nkun qed ngħaddik biżmien jekk ngħidlek tinsiex dawn iż-żewġ affarijiet. Però nixtieq li f'dal mument infakrek ħaġa li għandhom ifakru dawn iż-żewġ affarijiet ismek u mnejn inti. L-ewwel ismek Matthew ifakkarna fis-sejħa ta' San Mattew. San Beda meta jikkummenta dik il-laqgħa ta' Kristu ma' dan il-midneb
Mattew kien jiġbor it-taxxi, kien pubblikan. Tajjeb, u għalhekk madut man nies korrotti li kienu jipprofittaw ruhom minn nies iktar dajfa. Iva, san beda jikkummenta jgħid waqt li ħenna liħ huwa għażlu. U l-mulej ħenna lik u għażlek. Ma kontx pubblikan inti bħal Mattew bla dubju. Imma ftakar sewa dawn il-kelmiet ta' San Beda waqt illi ħenna liħ għażlu. Din hija l-ħnina illi inti wkoll trid turi fil-ministeru tiegħek bħala djaknu. U mbagħad mnejn inti mill-ar, mill-parroċċa iddedikata liż-żjara ta' Marija ant Elisabetta. Ftakar dejjem x'waslet Marija fid-dar ta' Elisabetta. Waslet il-ferħ. U dan huwa l-ferħ li għandek tikkomunika dejjem inti fis-servizz tiegħek bħala djaknu. Inti u taqdi bħala djaknu, imma taqdi dejjem bi spiritu ta' umiltà u ta' ferħ. Fuq l-eżempju ta' Marija, umli li daħlet fid-dar ta' Zakkarija u Elisabetta u hemmhekk ikkomunikat il-ferħ waqt li faħret lill-Alla għaliex għamel miegħi ħwejjeġ kbar. B'dan l-ispirtu ta' Marija, inti wkoll rod dejjem ħajr lill-Alla li għamel miegħek ħwejjeġ kbar. U fl-aħħar nett nixtieq ukoll li nfakkrek fil-qosor ħafna fuq id-djakni li jissemmew fl-Atti tal-Apostli. Naqraw fl-Atti tal-Apostli li l-Apostli għażlu 7 djakni. Għaliex? Għax ħassew li għandhom bżonn l-għajnuna ta' dawn id-djakni għall-atti ta' karità. U għalhekk id-djakunat huwa sejħa għal servizz ta' karità. Għad tinsa lil dawk li l-iktar għandhom bżonnok bil-karità, mhux biss għal dawk li finanzjarjament huma fil-bżonn, imma anki persuni oħrajn. Hemm tant persuni oħrajn li qegħdin jgħidu għall-għajnuna tiegħek, għall-imħabba tiegħek, għall-ferħ tiegħek, għad-bissima tiegħek. Tajjeb? Iva, u imbagħad inkomplu naqraw. Komplu naqraw li dawn id-djakni irċevew il-ħatra tagħhom bit-tqejj tal-idejn tal-Apostli. It-tqejj tal-idejn ifisser fit-Testament il-Ġdid ħatra għall-missjoni. Kif ukoll l-inżul tal-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu li minn ftit ieħor se jinżel fuqek għal ħatra speċjali, propju għal dan is-servizz tad-djakonat. U imbagħad għandna żewġ persuni li jissemmew, żewġ djakni li jissemmew fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Għandna lill-kbir Qaddis San Stefnu illi tkellem b'kuraġġ kbir ta' xhieda tiegħu quddiem l-dewwa tiegħu. U imbagħad id-djaknu ieħor Filippu illi fis-Samarija kienu l-ewwel wieħed illi daħal fis-Samarija u s-Samaritani u Luda kismin kienu għedewwa ta' xulxin. Ma kellu l-kuraġġ imur is-Samarija evanġelizza lill-poplu u l-apostli li kienu għadhom Ġerusalem tant ħadu pjaċir illi s-Samarija laqet il-kelma talla kif ġiet imxandra lilhom mid-djaknu Filippu illi mbagħad żewġ apostli sew Pietru u Ġwanni marru hemmhekk għedu idejhom fuq dawk li kienu diġà mamdin u tawhom l-Ispirtu Santu biex ixandru. Imma l-aħħar kelma tiegħi hija din. Meta ta' xhieda San Stefnu quddiem l-dewwa tiegħu huma qegħdin jażżu sninhom. Però jgħidilna l-kittieb tal-Atti tal-Apostli illi ħarsu lejh u raw illi wiċċu kien qisu wiċċ ta' anġlu. Hekk għandu jkun dejjem wiċċek, Aziz Matthew. Wiċċ ta' anġlu għaliex irid jirrifletti
it-tjubija ta' Alla illi sejjaħlek. U t-tjubija ta' Alla li inti trid tikkomunika lill-oħrajn. B'qalb kbira, b'ġenerożità, bil-ferħ, imma wkoll dejjem bl-umiltà. Għaliex Alla għażilna sewwa sew biex fuq l-eżempju ta' Kristu Sidna mhux ifittxu li nkunu moqdija, imma li naqdu. U naqdu dejjem bil-ferħ. L-omelija mimlija erf u talim prattiku tal-Arċisqof George Frendo mill-Ordni tal-Predikaturi, Patri Dominikan, illi studja t-teoloġija u l-filosofija u għandu wkoll dottorat fil-liġi kanonika. Pariri tas-sew siwja waqt din l-omelija. Matthew se jistqar ir-rieda tiegħu li jersaq għal dan is-sagrament u jagħmel il-weda li jaqdi l-uffiċċju ta' djaknu bix-xandir tal-fidi, biċ-ċelibat, bit-talb u bl-obbedjenza. Wara, flimkien mal-Knisja kollha, nitolbu lil Alla bl-interċessjoni tal-qaddisin sabiex ibirku, iqazzu u jikkonsagrah bħala Ministru tiegħu. Nibqgħu bil-qiegħda. Jibda issa b'mod iktar intens ir-rit tal-ordinazzjoni djakonali. L-Arċisqof postu fuq il-faldistorju fejn se jersaq qudiemnu l-ordinant, il-kandidat tal-ordinazzjoni djakonali, Matthew, u se jagħmillu xi mistoqsijiet. Dawn huma l-wedijiet tal-magħżul, wedijiet taċ-ċelibat imma wkoll li wettaq b'fedeltà il-Ministeru li se jiġi fdat bih fil-Knisja. U fl-aħħar ukoll il-weda tal-obbedjenza. Qabel tersa biex tirċievi l-ordni tad djakonat, jeħtieġ tistqar quddiem il-poplu r-rieda tiegħek li tidħol għal dan l-uffiċċju. Trid int tiġi konsagrat għas-servizz tal-Knisja bit-tqejjid ta' jdejja u bloti tal-Ispiritu Santu? Iva, irrid. Trid int b'imħabba u umiltà taqdi l-uffiċċju ta' djaknu biex tkun ta' għajnuna għall-ordni saċerdotali u ta' ġid tal-poplu Nisrani? Iva, irrid. Trid iżżomm il-misteru tal-fidi b'kuxjenza safja kif jgħid l-Apostlu missierna u xandar bil-fom u bl-emil din il-fidi skont l-Evanġelju u t-tradizzjoni tal-Knisja? Iva, irrid. Lest int tħaddan iċ-ċelibat, trid tħares għal dejjem dan il-proponiment tiegħek bħala sinjal ta' loti sħiħ ta' ruħek lil Kristu l-mulej minħabba s-saltna ta' smawiet u l-qadi ta' Alla u tal-bnedmin? Iva, irrid. Trid int tħares u tħeġġeġ fik l-ispirtu tat-talb li hu l-ispirtu propju tal-ħajja li għalija se tidħol u f'dan l-ispirtu tiċċelebra bil-fedeltà kollha l-liturġija tas-sigħat skont il-kundizzjoni tiegħek għal ġid tal-Knisja u anzi għal ġid tad-dinja kollha? Iva, irrid. Trid int issawwar dejjem iżjed ħajtek fuq l-eżempju ta' Kristu li issa fuq l-artal se jkollok f'idejk il-ġisem u d-dem tiegħu? Iva, irrid bl-għajnuna ta' Alla. U issa l-aħħar mistoqsija u l-aħħar weda hija dik tal-obbedjenza illi għalkemm l-ordinand se jagħmel f'riġlejn l-isqof Frendo qiegħed jagħmilha wkoll lill-isqof Diċesan Anton Tewwa. Wieħed rispett u obbedjenza lill-ordinarju tiegħek? Iva, il-wiegħed. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għal tmiem. U wara dak l-ewwel mument tal-weda tal-magħżul, ejjew issa ninaqdu maħuna Matthew biex nitolbu l-interċessjoni tal-qaddisin. Il-litanja tal-qaddisin hija mument suġġestiv ħafna f'kull ordinazzjoni. Ejjew aħna wkoll ninaqdu mal-Knisja kollha f'din it-talba sabiħa. Nitolbu ħudi eżis lill-Alla l-missieri ta' kollox biex fil-ħnina tiegħu jogħġbu jissawwa bil-grazzja tal-barka tiegħu fuq dan il-qaddej tiegħu li qiegħed jaħtru għall-ordni tad-djakonat. Ninżlu għarkubtejna. Il-ġest tal-prostrazzjoni kif se naraw lil Matthew jagħmel jiġifieri li jinżel għal tulu kollu fl-art
huwa ġest ta' fiduċja u telqa sħiħa fidejn Alla u fidejn il-Knisja tiegħu. Adisa Maria Alla San Michel Angeli Adisa Alla San Juan Battista San Giuseppe San Pietro, San Paolo, Sant'Andrea, San Juan, San Matteo, Santa Maria Maddalena, San Stefano, San Ignazio d'Antiochia, San Laurenz, San Publio, San George, San Dimitri, San Massimiliano Colebe, Santa Perpetua o Santa Felicita, Santa Agnese, Santa Margherita, Sant'Ursula, San Girgor, Sant'Uistine, Sant'Atanasio, San Basilio, San Martine, San Cirillo, San Metodio, San Carlo Borromeo, San Juan Nikita Oshrin, San Paolo Sitta, San Giovanni Paolo Izzini, Sant'Anton Abati, San Benedetto, San Francisco d'Assisi, San Domenico, San Tomas d'Aquino, Sant'Antonita Padova, Sant'Ignazio da Leola, San Francisco Saverio, San Filippo Neri, San Juan Maria Vianney, San Juan Bosco, San George Preca, San Pio da Petrelcina, Santa Catarina da Siena, Santa Teresa da Avila, Santa Rita, Santa Teresa del Bambino Gesù,
Santa Teresa ta' Calcutta, Sant'Anna u San Gioacchino, Santa Elisabetta u San Zaccaria, Santa Gianna Beretta Molla, Beato Pio Tisa, Beato Nazio Falzon, Beato Carlo Acutis, Beata Maria Diodata Pisani, Intom Addisin kollha ta' Alla, Urinina Mana, Min Kuhulteni, Min Kuhultnub, Mil Mewt ta' Dejjem, Bl-inkarnazzjoni tiegħek, bil-mewt u l-qawmin tiegħek, bil-biġġja tal-Ispiritu Santu, Midin bin, Mexxi l-Knisja tiegħek u ħarisha, Żomm il-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek, Birek dan il-magħżul tiegħek, Birek u qaddes dan il-magħżul tiegħek, Birek qaddes u ikkonsagra dan il-magħżul tiegħek, Ħati paċi u ftehim tas-sew lill-popli kollha. U riħnina ma' kull minu imċarrab. Qawwina u ħarisna fis-servizz imqaddes tiegħek. Ibad ħaddiema ġodda għal-assad tiegħek. Ġesu iben Alla l-ħaj. Kristu ismaħana. Kristu il-qattal tagħna. Talbu u qiegħdu idejhom fuqhom. Talb tagħna fil-ħnina tiegħek, wettaq fit-tieba u bl-għajnuna tiegħek dan li se nagħmlu bil-ministeru tagħna. Birek u qaddes lil dan li fil-fema tagħna jidrilna li għandna nofruh għal qadi tal-ministeri mqazza bi Kristu Sidna. Inqumu bil-wifqa. Talbu u qiegħdu idejhom fuqhom. Dan li jagħmlu l-Apostli fuq is-seba' djakni, l-ewwel seba' djakni fil-Knisja fl-Atti tal-Apostli. Hija sentenza li se nisimgħu bħala parti mit-talba konsagratorja, talba twila illi l-Arċisqof Frendo sejjer jagħmel dalwaqt. Imma f'dan il-mument
tassew għażiż l-Arċisqof qiegħed ideħ fuq ir-ras tal-kandidat għall-ordinazzjoni djakonali. Ġest li rajna jseħħ ukoll daqs xarilu fuq dak li ġie ordnat presbiteru. Imma illum mill-ġdid sabiex jissieħeb f'dan l-ewwel grad tal-ordni sagri tqiegħed fuq Matthew u issa talba konsagratorja. Kun maħna nitolbu Alla li tista' kollox. Int tagħti l-grazzi tqassam il-karigi fil-gradi tagħhom u tqiegħed l-uffiċċji kollha kull wieħed fl-ordni tiegħu. Waqt li tibqa' l-istess fik innifsek inti kollox iġġedded. Tħejji kull ħaġa sa minn dejjem bil-providenza tiegħek u kollox tqassam f'waqtu skont il-ħtieġa taż-żmien b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu l-kelma u l-qawwa u l-erf tiegħek. Int il-Knisja tiegħek li l-ġisem ta' Kristu tagħniha b'kull xorta ta' grazzi, taqgħadha fir-rabta flimkien tal-ħafna membri tagħha u bl-Ispirtu Santu tagħmilha ġisem wieħed u baqda tal-aġeb. Inti tagħtiha li tikber, tinfirex u toktor, hekk li tkun it-tempju ġdid tiegħek. Għalhekk inti waqqaft fiha ministeru qaddis, imqassam fi 3 gradi ta' ministeri u għamilthom għaddejja ta' ismek, bħalma fil-bidu kont għażilt lill-uliet Levi biex jaqdu fit-tabernaklu mqaddes ta' qabel. Fil-bidu tal-Knisja tiegħek, l-Apostli ta' ibnek imnebħin mill-Ispirtu Santu għażlu 7 irġiel ta' fama tajba biex jgħinuhom fil-qadi ta' kuljum, ħalli huma jkunu jistgħu jingħataw aktar għat-talb u għax-xandir tal-kelma. U lil dawn l-irġiel magħżula wara li talbu qiegħdu jdejhom fuqhom ħallewlhom f'idejhom il-qadi tal-imwejjed. Ħares ukoll mulej bħarsa taslim fuq dan il-qaddej tiegħek li aħna fl-umiltà ta' qalbna qegħdin nikkonsagraw lilek bħala djaknu ħalli jaqdi fuq l-altari mqazza tiegħek. Ibad fuqu nitolbuk mulej l-Ispirtu Santu biex qawwih bis-7 doni tal-grazzja tiegħu ħalli jaqdi bil-fedeltà il-ħidma tal-ministeru tiegħu. Jalla tikber fih kull xorta ta' virtù, jimtela bimħabba safja, ikollu ħerqa għal morda u għal fqar, ikun irżin fit-tħaddim tas-seta tiegħu, iħares il-bjuda ta' ruħu u jimxi fuq it-talim tiegħek. Ħatkun l-imġiba tiegħu xhieda sabiħa tal-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek biex bl-eżempju ta' ħajtu iqanqal il-poplu qaddis tiegħek ħalli jsir jixbħu. Għamel li jibqa' sal-aħħar qawwi fi Kristu b'kuxjenza li jkollha dejjem kelma ta' tifhira lih u wara li fuq l-art ikun għex bħala ibnek li ġie fostna mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi, ikun jistħoqlu mbagħad fis-sema isaltan miegħu u li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kliem tassew sabiħ ta' dik it-talba li tfisser ukoll il-ġrajja salvifika miġbura f'dan is-sagrament. Id-djakonat l-ewwel grad tas-sagrament tal-ordni sagri. U l-ilbies propju ta' djaknu hija l-istola imlibsa fuq u forma diagonali u id-dalmatika. Dawn twaslu issa mill-saċerdot Novell li għadu kemm ġie ordnat ftit tal-ġimgħat ilu dun Gabriel Vella, waqt li l-arċipriet tal-parroċċa ta' Insilem dun Franki Bajjada qiegħed ilibbes din l-istola bajda lewn id-deb kif ukoll id-dalmatika hija l-libsa tal-qaddej, il-libsa li tissimbolizza wkoll il-fardal li allura jilbes id-djaknu sabiex ikun qaddej fil-Knisja u għall-Knisja. Waqt li l-kor qiegħed ikanta l-innu għal darek nixxenna, l-arranġament mużikali huwa ta' Marjella Spiteri Ċefaj.
l-Evanġelju ta' Kristu li issa int fid-dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Loti tal-Vanġelu li djaknu huwa mistieden u msejjaħ sabiex mhux biss ixandar imma jgħix. U issa il-bewsa tal-paċi, tan-nieqa bejn l-isqof u djaknu l-ġdid. Il-qniepen tal-Knisja Katedrali idoqqu wkoll mota ta' ferħ biex ixandru lill-Knisja f'pajjiżna illi d-Djoċesi ta' Għawdex imma l-Knisja Universali għandha djaknu ġdid, djaknu Matthew Bajjada mill-parroċċja ta' Żjara tal-Verġni Mbirka lil Elizabetta fil-Arb. Djaknu għandna wkoll tal-Bewsa tal-Paċi li djakni l-oħra preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni. U issa tkompli l-qudiesa tal-ordinazzjoni djakonali hawnhekk fil-Knisja Katedrali ta' Għawdex il-kant ta' l-offertorju waqt li se jittellgħu fuq l-altar minn xi familjari u qraba ta' djaknu l-ġdid l-offerti tal-ħobs u l-inbit li min jaf kemm il-darba għad issa jrid jaqbad fideh u għawi ħejji l-altar għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija imqazza. Il-Ministeru ta' Djaknu huwa fost l-oħrajn dak illi iħejji l-altar għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija u għalhekk iressaq ukoll iċ-ċelebrant il-patena bl-ostja fuqha waqt li jressaqlu wkoll il-kalċi mimli bl-inbit u bl-ilma sabiex dan il-ħobs u l-inbit isiru il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Li djaknu spiss nilħuh ma' ġenb l-isqof fiċ-ċelebrazzjonijiet prinċipali li huwa jmexxi fil-Knisja tiegħu, b'mod partikolari fil-katedra tiegħu, jiġifieri fejn għandu is-sede bħala l-ordinarju tad-Djoċesi, il-Katedral tal-Assunta. Infakrukom li din hija xandira diretta mill-Katedral ta' Għawdex fejn qegħdin insegwu l-ordinazzjoni djakonali tas-seminarista Matthew Bajjada mill-parroċċja tal-Arb.
Buħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Misr Addis, ibnek rid jaħser riġlejn id-dixxipli biex jagħtina eżempju. Ilqa l-offerta tagħna għaddejja tiegħek u għatina l-ispirtu tal-umiltà u tal-bżulija biex nofrulek lil nafusna b'offerta spiritwali bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej Misser Addis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. U biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għaxu mhux biss iżejjem saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bit-tqejjid tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-Ministeru Qaddis tiegħu. Huma jmexxu b'imħabba l-poplu Qaddis tiegħu, imantnuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru xbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Jista' sewwint mulej u jistollok it-tifjir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina bħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li ngħata għalikom. Dominus. Ekku kol wara li klaħal kalxi, radlek il-ħajr, birek, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-kol,
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerreda likom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Tu es Kristus. Dominus. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek mulej, aħna u namlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek f'dina u tal-qawmin u tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw fit-tieni miġja tiegħu b'radd il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda bi Kristu. Jitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex nkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek. Mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Marti Gowċa tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina qudiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Is of George, l-Is of Tan Anton, l-isfijiet kollha, dan il-qaddej tiegħek Matthew li illum ordnajtu Ministru tal-Knisja tiegħek, il-kleru tiegħek kollu u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabi tiegħek battalb ix-xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar madwarek. Qader mis-serħanin li l-uliedek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Siedna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U fil-preżenza ta' Kristu illi għallimna nitolbu, ejjew issa ntennu flimkien it-talba li hu stess għallimna. Amen.
Lisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mitnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan u l-ħaruf tagħna, dan u Ġesu li neħki l-nubit tad-dinja. Imberkin aħna li aħna mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Ma jisolix li tidħol tal-isat. Zdejt kelma waħda u tkun il-fej. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Wasal il-moment għażiż ta' tqarbin imqaddis. Id-diaknu fost l-oħrajn wara li jitqarben minn idejn iċ-ċelebrant jersaq sabiex iqarben lill-miġema. Diġà bħala akkolitu ministeru li huwa irċieva diversi xhur ilu, Matthew kien iwassal l-Ewkaristija speċjalment għand il-morda u l-anzjani. Imma issa bħala diaknu dan huwa il-ministeru speċifiku tiegħu dak illi wara li jaqdi il-mejda, jiġifieri l-altar, imbagħad huwa iwassal l-Ewkaristija, il-ħobs maqsum fuq din il-mejda lil dawk illi jersqu sabiex jirċievu u jitrejqu mill-ġisem u d-demm tal-mulej. Ġesu, jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen.
huwa ġismi, ejjew ħudu u kulu, dan huwa demmi, ejjew ħadd ixorbu, ejjew nixorbu minn din l-għajn kollha mħabba. L-innu tina il-ħlewwa, il-poeta nazzjonali tagħna Duncan Msajla tagħna dan il-ġmiel ta' innu, immużikat minn Maestro Giuseppe Caruana, l-arranġament ta' Mariella Spiteri Ċefaj, ix-xahar ta' Ġunju, ix-xahar tal-qalb ta' Ġesu. nitolbu. Issa li ħadna l-ikel u x-xorb tas-sema, nitolbuk mulej biex il-qaddej tiegħek Matthew ikun ministru fidil tal-Evanġelju, tas-sagramenti u tal-imħabba u hekk iħabbrek għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' dawk li jemmnu bi Kristu Sidna. Nirċievu issa l-barka solenni mill-Arċisqof George Frendo illi tala din ċelebrazzjoni. Il-mulej ma'kom. Alla li sejjaħlek għal-qadi tal-bnedmin fil-Knisja tiegħu jagħtik ħeġġa kbira għal kulħadd u l-aktar għall-imġarbin u l-foqra. Lilek li tak il-ministeru ħalli tippridka l-Evanġelju ta' Kristu jagħtik li tkun xut tiegħu kollok sinċerità u ħeġġa inti li tgħix skont il-kelma tiegħu. Lilek li għamlek amministratur tal-misteri tiegħu
jatik li tkun tixbaħ lill-Ibnu Ġesu Kristu u tkun fid-dinja Ministru tal-Aqda u tas-Slim. U qabel ma nagħtikom il-barka nixtieq li nirringrazzja lil Monsinjur Isqof Anton Tewma, nsellimlu mill-ġdid minn hawnhekk. Nirringrazzjah li tani din l-opportunità sabiħa. Għalġinja naturalment l-ewwel darba li kelli okkażjoni niċċelebra ordinazzjoni fil-Gżejjer Maltin u kważi 100% ċert li hija l-aħħar waħda, l-unika waħda. Iva, u ħadd pjaċir ukoll li kelli l-Vikarju Ġenerali u l-Arċipriet ta' dan il-Katedral u tant saċerdoti preżenti hawnhekk. Napprezza ħafna din l-okkażjoni sabiħa. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Marru fil-paċi ta' Kristu. Sentejn ilu propju fil-qalba tal-pandemija tal-Covid-19, l-artista uċija Pamela Bezzina kienet tatna dan l-innu sabiħ, mibni naturalment fuq it-talba tal-Ave Maria, Islim Alik. Nisimgħu l-kordju xi Santa Żgħażagħ jerġa' jkantaħ il-lejla propju waqt li l-purċissjoni tal-saċerdoti, diakni u l-Arċisqof George Frendo tħalli l-altar lura lejn is-sagristija. Smajna li l-Arċisqof George Frendo li mexxa ċelebrazzjoni tal-lejla fl-assenza tal-Isqof Tawdex Anton Tewma jesprimi s-sodisfazzjon, il-kuntentizza tiegħu li seta' jmexxi din li kif qalu
storikament hija l-unika ordinazzjoni sagra illi kellu l-opportunità li jmexxi fil-Knisja lokali, fil-Knejjes ta' Malta u Għawdex. U għalhekk aħna wkoll fisem il-Knisja f'Għawdex nirringrazzjawh talli ġie propju fil-moment tal-bżonn biex jmexxi l-ordinazzjoni djakonali ta' ħuna Matthew Bajjada. U b'dak il-komment u bil-mużika fl-isfond lill-Omna Marija, titolaru kol tal-Knisja tal-Arb flimkien ma' Santa Elisabetta, naslu fit-tmiem din xandira tal-lejla, xandira li fija wassalnilkom il-Katedral ta' Għawdex, l-ordinazzjoni djakonali ta' Matthew Bajjada. Inħallukom bil-kelmiet ta' tħeġġiġ illi San Pawl jagħmel fl-ittra tiegħu lir-Rumani, illi id-djaknu Matthew għażel bħala kliem li nebħu fil-Ministeru djakonali tiegħu. Tħallux il-ħrara tagħkom tibret, tħeġġu fl-ispirtu, aqdu lil mulej. Inselmulkom.